Il-Prim Ministru Robert Abela żżar binja storika li nbniet lejn l-aħħar tas-seklu 18 bl-isem ta' Villa Portelli li bħalissa qed isir l-għaxol ta' restawr fuqha minn Heritage Malta biex tkun tista' tibda titgawda mill-pubbliku. Fi żjara l-Prim Ministru għamel fuq il-post it-tmexxija ta' Heritage Malta spjegat kif ix-xogħol qed isir ta' restawr u anke l-qalba diġitali sejnu biex il-pubbliku igawdi il-villa minn ħlas mhux bħala sempliċiment mużew iżda tiġi offruta esperjenza fuq diversi temi marbutin mal-wirt kulturali u anke tingħata viżibilità virtwali lill-wirt storiku wiesa' li għandu pajjiżna taħt il-baħar. Iġriem mal-villa li hu kbir aktar minn 4 tomniet ukoll se jkun jista' jitgawda mill-pubbliku fi spazju aħdar ieħor. Dr. Abela fisser dan ix-xogħol qed isir frott deċiżjoni tal-Kabinett li Villa Portelli tgħaddi għand Heritage Malta bħala importanti biex il-patrimonju ta' pajjiżna mhux biss jitħares iżda jitgawda mill-familji u joffri esperjenza edukattiva f'ambjent sabiħ. Nibdew billi il-ġonna għaw iktar minn 4 tomniet ħajnataw lill-pubbliku billi niftħuhom bħala spazji miftuħa. Ħalli nkunu qegħdin ovvjament ninterpretaw il-villa l-użu tagħha tul iż-żminijiet, ħankunu qegħdin ukoll noffru spazji għall-komunità, spazji biex jintużaw mill-NGOs u l-qdiet volontiera għal ġid u għal benefiċċju tal-komunità lokali u tal-pubbliku Malti. Il-Prim Ministru sostna li dan il-proġett ta' restawr fdat fid-dej il-Gwardjan tal-Wirt Kulturali u parti wkoll minn bidliet oħrajn f'livell ta' komunità li l-Gvern irid ikompli jagħmel billi binjiet storiċi u pubbliċi ikunu miftuħa għal familji. Din il-villa fil-Karkara fi żmien l-Ingliżi kienet ir-residenza tal-Ammiral, hawnhekk Heritage Malta mistennija wkoll toffri esperjenza lil viżitaturi fejn ikollhom l-opportunità jsegwu restawr ta' dajjes tradizzjonali. Dan hu proġett li se jkun qed jinħaddem mal-istudenti tal-MCAST. Dan apparti inizjattivi minn Heritage Malta ippjanati għal din il-villa bħal spjegi lil viżitaturi fuq effetti ta' tibdil fil-klima fuq wirt storiku. Fil-fatt ix-xogħol ta' restawr li tisir bħalissa u li ammonta għal madwar 3 miljun euro qed jindirizza wkoll ħsarat li Villa Portelli soffrit kawża l-maltemp li kellna fi frar li għadda. Issa li qed nagħmlu hija nirrikreawha b'mod diġitali ta' kif actually ħadd tkun din il-binja u għal xiex ħanużawha. Apparti minn hekk qed niskenjaw xi statwi u xi artifatti li kienu ġo din il-binja biex ukoll nkunu nistgħu nippreservaw u nagħmlu dokumentazzjoni tal-binja u l-wirt storiku tagħha. Opportunità ġodda x-xogħol tagħna għandu valur u wirt storiku u imprezzabbli u challenge. X-xogħol itik jimlik kuraġġ li taħdem fuq Malta mimlija daw il-postijiet ta' wirt storiku. Jakkumpanja lill-Prim Ministru fiż-żjara kien hemm ukoll il-Ministru għall-Wilt Nazzjonali Owen Bonnici u s-Sindku tal-Karkara Wayne Aquilina.